Laqda ta' trobbija tal-ħut qed torganizza l-45 edizzjoni tax-show annwali tagħha fl-Isptar Monte Carmeli. Hawn madwar 195 tank esebit minn ħut żgħir 10 mm 12 mm kapis sort elżu hekk u għandna wkoll ħut kbir anke jlaħħaq sa 60 cm. Fost il-ħut li għandna partikolari għandna diskis li hija meqjusa bħala reġina tal-ħut. U jkollna wkoll dak li nsejħulhom Breeders Tank, dawn huma tankijiet li fih ikun hemm ħut li jkunu ħut imkattar mill-membri tagħna stess. Barra minn hekk għandna wkoll akwarji li ngħidulhom community tanks. Dawn huma akwarji sbieħ ħafna għaliex ikunu akwarji armati mill-membri tagħna skont l-abitat tal-ħut minn fejn ikun ġej. Tskuk, ir-ramel, anke l-ħut irid ikun mill-post fejn ikunu qed jgħixu madwar id-dinja kollha. Il-jum tas-sibt se jkun ukoll importanti għal Malta Aquarist Society e kif se tospita f'pajjiżna lil Jacob Leher. Il-Ġermaniż li għandu 73 sena huwa riċerkatur, kittieb, esploratur, fotografu, direttur tal-films, awtur u editur li lu snin twal jaħdem b'mod speċjali fil-qasam tal-abitati relatati mal-ilma madwar id-dinja. Matul is-snin huwa skopra diversi speċi ta' ħut li llum il-ġurnata jiddominaw l-akwarji madwar id-dinja. Fost dawn l-ispeċi Rainbow Snakehead, ħuta li uffiċjalment tiġib ukoll ismu e kif hi magħrufa bħala ċanna bleri u li se tkun esebita waqt il-wirja annwali fl-Isptar Monte Carmeli. Mandu setej tok, importanti li minnu dilettant tal-ħut, din it-tok ma jitlifiex għaliex hija once in a lifetime biex ngħidlek. It-taħdita ta' bleher se ssir is-sibt li ġej u tibda fil-5 ta' wara nofsinhar fis-swali tal-Juventus Club Kwara Bianconero tal-Marsa. Bil-biljetti li jistgħu jinkisbu waqt il-wirja tal-ħut li qed tittella fl-Isptar Monte Carmeli.